Diċ-ċuċata żgħira ħatħalli differenza kbira. Mhux fil-ġurnata biss imma fit-tul ta' żmien. U din ix-xi ħaġa żgħira hija kif tibda l-ġurnata. Mela llum pereżempju kont qed nitkellem ma' Dr. Nicholas Briffa, naħseb ħafna minnkom jafuh, u hekk konna qed ngħidu. Konna qed ngħidu flimkien ma' grupp ta' nies illi kienu preżenti, illi kif tibda l-ġurnata qisek ħadd iddetta il-kumplament tal-ġurnata x'se jiġri fiha f'liema sens. Mela pereżempju Dr. Nicholas filgħodu iqum biex imur jiġri, xemx, xita, bard, kesħa, iqum. Tajjeb, għaxu jaf, illi jekk pereżempju dak il-mobile għamillu snooze, jew qalillu mhux se niġri, matul il-ġurnata ħajħossu iktar għajjin, mela ħajħoss li l-klijenti tiegħu ma jistax jagħtihom daqshekk enerġija, ħajħoss li forsi jista' jara inqas nies, se jħossu jisu guilty illi ma marx jiġri filgħodu, forsi se jaqbdu iktar aptit ta' ikel żejjed għax fan li jenaf inqas ma niċċaqalqu, iktar qisu ġisibna jkun irid jiżvoga, jew iġib l-ikel l-enerġija mill-ikel, eċetera, eċetera. Allura, dan il-pari ħanatik illum, inti qara li jkollok il-morning routine jgħidula, rutina ta' filgħodu. Tħallix imma ħatejt isma', jiena pereżempju filgħodu, l-ewwel ħaġa filgħodu ħammur nagħmel nofsija session. Imbagħad pereżempju wara ħaninħasel u mur ix-xogħol. Jew inkella tajt isma' jien l-ewwel ħaġa filgħodu, ħanqum naqra chapter minn xi ktieb, ħanqum naqra xi ħaġa. Imma kemm jista' jkun tibdiex taħli ħin fuq Facebook. U di ironika, tgħidu li lilek mhux fuq Facebook qed narawh, però filgħodu kmieni tibdewx bl-affarijiet li tistgħu tagħmlu later on. Filgħodu ħalluh għall-iktar affarijiet li għandkom bżonn enerġija fiżika u enerġija mentali. Għax iktar ma intom teħilsu chunks ikbar l-affarijiet l-iktar importanti filgħodu, il-ġurnata aktar ħatħossuha ħafifa aktar ma jgħaddi l-ħin. U mhux viċa versa. Għax jekk nagħmlu viċa versa, normalment nispiċċaw ngħidu l-ludi kemm itqila l-filgħaxija ħi u batna mela darb'oħra u minn darb'oħra s-sirada pitada, pit-pitada u ma s-sirqat. Niltaqgħu.